għaddejt me periodu f'ħajti. Għadili, I had depression. Liġi biex noħroġ għax-xogħol, ninsel nofs indannata t-taraċ, nerġa' nidħol il-ġewwa u nitafa' fis-sodda. Għaddejt minn periodi vodi ta' depression. Kemm dom bid-depression? Dom naqra, vodi ma nitkellem ma' ħadd, vodi għaddejt minn periodu, bniedem f'ħajtu jgħaddi minn ħafna problemi. Kif? Infatti, tant, persi għaddejt minn dar problemi, ikun hemm xi ħadd minn ħbiebi ninduna li għandu xi problema. Intu rajt? Kif taf? Għax għaddejt minn dar problemi. Ġili tkellim tomilt imma. Insensittiv? Jiena, biex nifaq nikbi ma rridx wisq jiena. I'm very, very sensitive. Very sensitive. Wadi nikbi mix-xejn jiena. Probably għalek fighter ta' inti. Wadi li noħodhom bil-kbar ħafna. Ek jgħidu l fik daqxiex u sensitive daqsek. I'm very sensitive. Specialment. What are you sensitive to? Everything. Everything. Per eżempju, jekk xi ħadd, per eżempju, jgħid ħaġa mhux vera fuqi, noħdhom bil-kbar. Per eżempju. Da rapportaġġ tal-wan tajjeb niżillek għasel. Mbagħad dak ħanaslu għalih. Dak ħanaslu għalih. Eventualment kif frix minna? Waħedha toħroġ imbagħad, waħedha għax tibda. Issa waħedha tispiċċa depression, isek l-ewwel mort tal-għajnuna u qatt I hate them, I don't like pills. Jekk għandi xi ħaġa u jekk kienet, hekk għandi rieħ kif ġie jitlaq u ġie taras kif ġie titlaq. Jien bħalissa għandi uġieħ kbir f'koptejja. Sewa. Painkillers no. Qatt ma ħmilt nieħu l-pinnoli. I don't like. Għodiri. U rridu jtuni, ma qatt ma ċettajt. Rrid nġiri jien, titkellem jekk innifsek, għaw jgħidlek titmur għall-għajnuna, titmur għall-għajnuna, imma jiddeċidejt li neqpa għamilt ħażin, għax naf staj spiċċajt ħażin. Jiġuk ħsib jaħżina, mhux l-ewwel darba kont fuq soddu ħares li qed Għadiri għaddejt minnom dal-affarijiet. U it's not easy. It's not easy. Pero kien hemm mument fejn bidlu l-affarijiet. Imma l-ikbar ħaġa li tgħinek hija it-tama falla. Mhix qaddis jiena. Imma meta temmen falla hija l-aqwa ħaġa. X'kont temmen dwar Alla dak iż-żmien? Nitolbu. Ma kont temmen li sejfejqek minn dan in-niket? Aha. U kont titolbu kuljum? Nitolbu kuljum. Ejni. Għattaj, mux wieħed li mur qoddis u nagħmel ġili nidaj. Mhix ħaġa sabiħa. Fil-għaxija xi mur fis-sodda nifaqa' nikbi. Ngħidla skużani Madonna, dajt bik illu. Għax mhux ħaġa sabiħa. Għax meta tkun għaddej minn ċertu affarijiet, ċertu problemi fil-ħajja, mingħajr ma trid tagħmel ċertu affarijiet. U jiddispjaċini ħafna. Jien bil-Madonna nemmen ħafna. Ħafna nemmen bil-Madonna. U nitloba ħafna li tgħinni. Meta tajt nemmen bil-Madonna, xiex tfisser li eżad? Il-Madonna omna. Omna, il-Madonna hija omna. Tħoss li hija, il-Madonna lik hija preżenza ta' om li dejjem hemmhekk tħares l-interessi tiegħek. Taf tgħidli di bħal politika, inti temmer bil-Madonna għax ġejt mammet. Għax hekk jgħidulek. Għax ġejt mammet. Hija jista' jkun ukoll. Tifhem? Għax ġejt l-istess bħal mammet li mistoqsija, inti fejn nazzjonalist. Jiena fejn Kattoliku għax ġejt mammet. Hemm sfumaturi li huma l-istess imma jiena nemmen tħossa. Il-preżenza tal-Alla tal-Madonna tħossa ġofik. Tħossa ġofik. U kemm il-darba tlabt biex tgħinni u tgħinni. Għamel perjodu beta kolla
immur, per eżempju, kont għaddej minn il-periodu kraħ, kont għat namlu xogħol dak iż-żmien l-airport, u għamil kappella. Titħoss għal-kappella, titlob lill-Madonna u tħossa. Issa tkellmek u tgħinek. U tgħinek. Il-Madonna fija nħoss kif taqba għajnuna kbira. Għajnuna kbira. Nemmen ħafna. U taħseb li kienet din ir-relazzjoni li għandek ma' din il-figura tal-Madonna li ħarġitek? Nemmen fija, nemmen. Ħafna nemmen. Jiena naqbel li ġviri kella dal-impatt fuqek ġviri. Jien insib ħafna valur. Jien agnostiku, ma jekk hemm Alla, jekk hemm xil-Madonna, ma nafx. Dik l-unika tweġiba nista' nagħti, ma nafx. Naħseb min jgħid ċertezza żgur li m'hemmx, kif taf bro. U min jgħidlek li żgur li hemm, u kol għandi biex ta' jien qatt ma ltqajt magħhom daw ġifieri u jiena ta' bniedem di natura tiegħi xettiku, nkun irid l-evidenza. Però fl-istess ħin nara ħafna l-valur ta' xaħat li jħoss li hemm preżenza li hija ikbar minnu li jista' jikkorrispondi magħha u f'dik il-komunikazzjoni u b'xi mod jibda itejjeb il-ġejjeni tiegħu. Jiena kelli meta kont għaddej mid-depression jiena li kont nagħmel kont nikteb għamilt ħabta nikteb lill-Alla, ma nafx jekk Alla jeżistix, ma konx naf jekk Alla jeżistix, imma għamilt ħabta nikteb lill-Alla. Tipo għallani minna di bro, xina nikteb jina dik huwa spiex ta' il-mod li nħobb nikkomunika. U bat kont nikteb ukoll li fil-futur spiex ta' li kont nikteb isma' inta tkun aħjar, tinkwitax, ħafna l-affarijiet. Imma l-fatt li inti kont tħoss li kien hemm din il-figura maternali li jinteressaħħa minnek li tixtieqlek il-ġid u li iħattejnek biex tasal naħseb lilek perswas li żgur psikoloġikament għanitek ħafna żgur. ħafna għanitni, ħafna. Ġiri, l-unika terapija li tista' tgħidli li għamilt kien it-talb. Il-talb jgħinek ħafna. ħafna. U qed ngħidlek mhux xi bniedem jiena Nikolladba tal-Knisja, vodiri. Sewa. Il-talb nemmen fih ħafna. Mela, tlaqna?